Lockdown qabel ikun tard wisq. Dak kien l-appell ċar li għamel f'konferenza tal-aħbarijiet li saret is-sibt filgħodu flimkien mal-imsieħba soċjali il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien ċar kristall. Pajjiżna jeħtieġ lockdown nazzjonali biex is-sigurtà u s-saħħa tal-Maltin tkun imħarsa aktar u aktar. L-oppożizzjoni qiegħda b'saħħa tajt u tħeġġeġ lill-gvern biex f'pajjiżna tittieħed id-deċiżjoni tal-lockdown illum qabel għada biex nissalvagwardjaw is-saħħa pubblika. Dan l-appell mill-ewwel sab appoġġ sħiħ mill-korpi kostitwiti u l-unions, jikkumenta l-President tal-MUT Marco Bonnici. Naqblu anke mal-Partit Nazzjonalista li qiegħed jagħmel talba diretta li ejja nimxu għall-lockdown b'mod immedjat. Aħna t-talba tagħna bħala MUT huwa li l-Gvern biex jaġixxi biex jieħu d-deċiżjonijiet li huma meħtieġa f'ċirkustanza biex ma jkollniex ikompli l-ispread ta' il-virus. L-istess ħsieb ta' appoġġ intwera mill-President tal-Union tal-Bankiera l-MUBE William Portelli. Iva, naqblu mal-lockdown u skont aħna għandu jsir illum qabel għada. L-MUBE naħseb kien minn tal-ewwel li kienet deċiża li l-lockdown ma kienx huwa inevitabbli. Anke mal-kollegi tagħna ta' CMTU u anke mal-partijiet soċjali l-oħra, anke ovvjament mal-moviment reġjonistiku, naħseb bilna kollha li l-lockdown għandu jsir u r-raġuni hija waħda. Aħna iktar qed niffokaw fuq prevention milli noqogħdu nistennew li nispiċċaw rridu nikkuraw. Il-Forum Unions Maltin ukoll taqbel ma' lockdown nazzjonali. Permezz tal-Konfederazzjoni il-Forum diġà esprimejna dan il-punt li lockdown jidher li issa huwa imminenti. Waqt il-laqa Adrian Delija spjega li hu se jibqa' għaddej bil-proċess li diġà nbeda ta' konsultazzjoni u taħdidiet mal-unions u l-korpi kostitwiti dan bilan li jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet fl-interess nazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalisti qed jinsisti li l-lockdown nazzjonali għandu jiddaħħal baqal u b'mod li jkun maqbul bejn l-imsieħba soċjali. Eventwalment dan għandu jwassal ukoll għal eluq tal-frontieri. L-oppożizzjoni taqbel għalhekk mal-appell qed jagħmlu tobba biex jingħalqu l-ajruport u l-cruise port, nagħtu żmien limitat ħafna residenti ta' pajjiżna biex jiġu lura u wara nagħlqu l-frontiera. Adrian Delija insista li pajjiżna fiċ-ċukun tiegħu għandu ċirkostanzi partikolari tiegħu, Malta ta' densità qawwija u għalhekk huwa meħtieġ li jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna mill-ġdid ringrazzjament il dawk kollha li qed jaħdmu fis-settur pubbliku, speċjalment il-forzi tal-ordni u kif ukoll il-ħaddiema tas-settur tas-saħħa.